Ikompli joħroġ fil-beraħ kemm il-Partit Nazzjonalista rid mod urġenti lil salvu mallija biex ikun il-kandidat stilla tal-Partit Nazzjonalista. F'risposta tal mistoqsijiet tal-gazzetta kulħadd, l-eks Ministru Nazzjonalista Joe Borch l lum huwa chairperson tal-Kummissjoni li tapprova l-kandidati nazzjonalisti, saħa li salvu mallija ma derx qudiem il-Kummissjoni iżda fuq insistenza ta' Simon Busuttil, mallija ġie approvat wara sempliċi telefonata. Mal kulħadd Jo spiega kemm Semmin Buzuttil rrit li salvu bis-saħħa kollha. li l-kap u diskutejnjeħ, saħa Jo Borg meta mistoqsi għaliex saret eċċezzjoni għal salvomalija. mallija. jgħid: ma derx għax kien ċertu urġenza u lill-mallija nafuh. Dawn id-dikjarazzjonijiet ta' Joe Borch bnidem rispettat ferm feħdan il-Partit Nazjonalista, ikomplu jikonfermaw kem lazla ta' salvu mallija biex ikun kandidatu jitkellem fisem il-Partit Nazjonalista, saret fuq insistenza għawija mil-kap Simon Buzutil. Mallija li fl-axħarjim jgħaddi kummenti li ġabu l-istmerrija minn bosta, fostom nis feħdan il-Partit Nazjonalista stess, fejn saħn sitra reġa il-Prem-ministru mal-Pesta, il-Kanċer u Hitler. Iżda fl-istess ġimma li għajjar li l-Kummissjoni Ewropea li ġi approvat il-proġett tal-enerġija, Simon Buzzotti li tibqa jiddefendih bruħu ġismu. Intant fiħdan il-Partit Nazjonalista teżist rabja u frustrazzjoni wara d-diviża bla razam mill-kap għal malija. mallija. t rekorrow biex jikbu fi gruppi maluqa fuq Facebook sabiex u waslu l-messax taħħom. Iżda l-mistoqsijiet t ikomplu jqumu wara li salvo mallija għalli għamel kondizjonijiet lil partit nazjonalista. Kondizjonijiet li sa buzutti li jirrifjuta li wieġeb dwarom u għallek t-ħassib li l-isnu minn barra u ġewwa l-partit nazjonalista et-i jikber.